Bl-istaġun tas-sajf l-aqwa tiegħu ħafna sidien tal-annimali qed ifittxu postijiet fejn jistgħu jqattaw ġurnata flimkien mal-ħbieb tagħhom ta' 4 saqajn mingħajr inkwiet. Fortunatament il-Gżejjer Maltin hemm 16 il-bajja rikonoxxuta uffiċjalment fejn il-klieb jistgħu jgħumu jgawdu l-baħar flimkien mas-sidien tagħhom. Mit-tramuntana sa nofsinhar ta' Malta kif ukoll f'diversi lokalitajiet f'Għawdex dawn iż-żoni joffru spazji apposta biex l-annimali domestiċi ikun jistgħu jilagħbu, jiġru, jgawdu l-ilma b'mod sigur u responsabbli. F'Malta hemm 12 il-post uffiċjali. Fosthom daħlet ix-xmajjar fl-Armir, Ramlet it-Torri u Ramlet il-Qortin fil-Mellieħa, Imġiebaħ f'Selmun, ir-Ramla ta' Witmusa fiċ-Ċirkewwa u ż-żona ta' Baħar iċ-Ċaq wara l-Splash and Fun. Aktar ċentrali wieħed isib ukoll Tinja Point f'Taslima u Rinella Bay fil-Kalkara. Fin-naħa isfel ta' Malta il-klieb jistgħu jgħumu f'Żon Or Point u St. Thomas Bay f'Marsa Scala. Fix-Xatt, is-sajjieda f'Marsa Xlok kif ukoll fiż-żona ta' Birzebbuġa Sailing Club. Anki Għawdex joffri 4 postijiet dedikati għal ħbieb b'4 saqajn fosthom Bajjar Bay fiż-Żebbuġ, Ras il-Ħobs f'Fajn Silem, Gorgon Bay fl-Imġar u Dwejra f'San Lawrence. Dawn il-bajjiet mhux biss joffru opportunità biex il-familji jqattaw aktar ħin mal-annimali tagħhom, iżda jfakru wkoll fl-importanza ta' kif kull kelb għandu wkoll jingħata ħin ta' tgawdija. Is-sidien huma mħeġġa jżommu l-indafa fuq il-post jiġbru wara l-annimali tagħhom u jirrispettaw lil dawk kollha li jużaw dawn iż-żoni.